Waqt il-programm Xarabank, Beppe Fenekadami ipprova jagħti l-impressjoni li l-Partit Nazzjonalista huwa partit trasparenti. Iżda lanqas laħqu għaddew nofsija li ma kissirx l-argument tiegħu meta ammetta li l-iskema ta' self ta' flus tal-Partit Nazzjonalista hija skema sigrita. Niffirmaw kuntratt ma' min jislifna l-10,000 euro. Privati jew pubbliku? Aħna li firmaw kuntratt privat. Privat. Li dik is-kuntratt itik is-saħħa biex aħna differenza bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista. U qed narawhom missuha Privat sigrit. Illi l-Partit Nazzjonali l-binta. Skema li tmur kompletament kontra l-ispirtu tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti, infassla posta biex ebda individwu ma jkollu saħħa jinfluenza l-partiti politiċi minħabba obbligazzjonijiet finanzjarji. Għaldaqstant, skont il-Ministru Owen Bonnici, għandha il-potenzjal li tkun skema illegali. Beppe Fenekadami jiġi hawnhekk jitkellem dwar trasparenza fl-ewwel opportunità għamel skema li għanda il-potenzjal li tkun illegali. Il-għala, għalix jekk jaddu 10 snin u dawk il-flus ma jintroddux lura, allura hemmhekk tkun qed tinkiser il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Ma l-ewwel test, Beppe Fenekadami tilfu dak it-test. Owen Bonnici nota kif il-Partit Nazzjonalista huwa partit ta' double standards, anke fuq skala personali, għaliex il-Viċi Kap Nazzjonalista, l-istess persuna li protesta kontra l-iżvilupp f'Art ODZ, bena palazz b'dekerja ikbar mill-pjazza ta' quddiem il-Parlament f'żona ODZ. Beppe Fenekadami ipprova jpinġi id-dar tiegħu daqs li kieku idar normali. Tħajdilkom x'inhu dan il-palazz. Tidħol għandek salott, għandek kitchen, dining u shower, titla fuq għandek żewġ tikmamar tas-sodda, xi kitchen, bathroom, main bedroom, blend suite. Iżda ftit jekk hawn djar b'din id-deskrizzjoni li jiswew 5 miljun euro. Dan il-palazz jagħmel parti mid-dikjerazzjoni tal-assi ta' Beppe Fenekadami li wkoll tnissel il-mistoqsijiet. Fenekadami ddikjara li mix-xogħol ta' avukat ġemma miljun euro, iġifieri 50,000 euro fis-sena kemm ilu jipprattika. Sfidat jagħmel tax audit, Fenekadami ħarab milli wieġeb. Konrad Mizzi, ħanaraw il-miljun euro minn fejn ġibtu. Fetaħ il-kumpanija tiegħu meta kien Ministru di tat-tax audit. Di tat-tax audit bħal dak li qallu biex tagħmel tax audit il-kummissarju tax-xinteni. Bejn attakku ieħor mill-Udjenza Nazzjonalista brasa sħuna ikkargata biex tajjar, Fenekadami baqa' jaħrab mill-isfida.